Il-Gvern mhux jagħti garanzija l-pensjonijiet u dan minkejja li dħul mill-bollan dan il-għan irdoppja fl-aħħar 10 snin. Dan kien il-messaġġ li twassal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Ivan Bartolo, Albert Buttigieg u Stephen Spiteri, fejn ingħatat ħarsa lejn in-nuqqas ta' assigurazzjoni ta' Michael Falzon u Roberta Bela fil-konfront tal-pensjonijiet u kif dan kollu jkompli jitfadell l-ikraħ fuq kemm il-Gvern Laburista baqa' bla pjan għall-futur ta' pajjiżna. Ivan Bartolo qal li kieku ma kienx hemm min tħanżer bl-eluf, li kieku ma tieħdux l-400 miljun euro minħalq il-poplu fl-iskandlu tal-isptarijiet, li kieku 3.8 miljun euro ma ntufqux fil-Film Festival biex preżentatur tħallas 150,000 euro għal satejn u jekk il-Gvern jaqaf iberbaq flus il-poplu, il-fond tal-pensjonijiet u ħafna akbar. Iżda jidher ċar li l-prijoritajiet tal-Gvern huma ħżin għall-poplu u tajbin biss biex jaġevolaw lil tal-qalba. Nitlob lill-Gvern joħroġ stqarrija u jgiddeb dak li qed ngħidu. Nitlob lill-Gvern biex joħroġ stqarrija u jserraħ moħħ il-pensjonanti mhux biss tal-lum imma wkoll ta' għada. U nitlob lill-Gvern jerġa' jgħidilna li aħna l-aqwa fid-dinja għax kwalunkwe pajjiż li jkollu ekonomija b'saħħitha m'għandux ikollu problemi fis-sistemi tal-benefiċċji soċjali. Albert Buttigieg qal li qed joħroġ biċ-ċar lill-Gvern wara li prova jiġġustifika żieda tal-popolazzjoni f'pajjiżna billi qal li grazzi għal dawn il-ħaddiema kollha se jkollna garanzija fil-pensjonijiet, issa huwa ċar li dan kollu kien kastelli fl-arja, gidba minn Gvern bla pjan. Il-Partit Laburista kienet juża propju skuża, jekk mhux ma ngħidx gidba, rid ibellaħħa lil Maltin biex jiġġustifika iż-żieda enormi tal-popolazzjoni tal-pajjiż tagħna li l-koll ngħixu f'din l-art nafu x'impatt qiegħda tħalli. Allura hija gidba li kellna lil Joseph Muscat dak iż-żmien u li huwa statement li mbagħad baqa' miexi għax hija l-istess politika tal-Gvern attwali li jżid il-popolazzjoni biex iżid l-ekonomija. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet Stephen Spiteri semma wkoll kif is-saħħa trid tingħata priorità għaliex l-anzjani qed jispiċċaw jesperjenzaw problemi kbar, tant li jkollhom jistennew xhur jew snin għal xi operazzjoni. Dan kollu jwassal problemi ta' mobilità wara li huma jkunu jkontribwew fl-ekonomija ta' pajjiżna. Bżonnijiet li l-Gvern tal-ġurnata irid jaraf u jindirizza bi pjanijiet serji għall-lum u għal-għada, għall-immedjat u fit-tul. Għaliex kif tafu, eventwalment aħna ħankunu il-pensjonanti ta' għada wkoll. U għalhekk hija responsabbiltà ta' Gvern f'kull leġislatura illi jkollu viżjoni u direzzjoni għaliex inkella ħadbati is-soċjetà ta' għada. It-tliet kelliema assiguraw li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu favur l-anzjani kemm ta' issa u anke ta' għada, fejn mhux biss se jassigura li l-pensjonijiet ikunu garantiti iżda anke l-benesseri tal-familji Maltin u għawċin kollha.